Il-Winter Forecast li huwa rapport tal-Unjoni Ewropea fejn qed tbassir tal-andament ekonomiku tal-pajjiż qed juri li l-Gvern reġa' rebaħ il-fiduċja tal-Kummissjoni Ewropea. Dan wara li taħt Gvern Nazzjonalista din il-fiduċja bdiet tintilef minħabba li Gvern Nazzjonalista kien qed istampa mod tal-ekonomija ta' pajjiżna u meta l-Kummissjoni Ewropea kienet tivverifika kienet issib mod ieħor. Stqarr dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna waqt li kienet jieħu sehem fil-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. Hija kwistjoni kienet bejna u l-Kummissjoni. Kienet kwistjoni ta' kredibilità. Aħna uritna mhux biss il-budget u kwalinkwa ħaġa oħra fil-Gvern, imma uritna wkoll il-kredibilità jew in-nuqqas tagħha mal-Kummissjoni Ewropea. Aħna sibna sitwazzjoni illi ma kienx hemm kredibilità għal-raġuni li dejjem għadna ħaġa u għamilna oħra. Ġifieri għadnilhom iva, dejjem ngħidu iva aħna fil-passat dejjem għadna iva mela le se nagħmlu u ma nagħmluhiex. Il-Ministru Edward Scicluna qal il-Kummissjoni Ewropea issa taraf li l-Gvern għandu pjan fattibbli u kredibbli biex inaqqas id-deficit taħt il-tlieta fil-mija. Dan wara li l-Kummissjoni Ewropea ma bdietx tafda lill-Gvern preċedenti. Illi dawna għal 3 snin sħaħ konna fi proċedura ta' deficit eċċessiv, jiġifieri. Fil-2008 inħabba l-ispejjeż enormi li nefqu il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern għal dik l-elezzjoni, tant nefaq illi mill-ewwel waqaf deficit. Ġifieri għadna l-ewwel sena il-mamudija li tħallna fiż-żona euro u għamilna deficit u tħallna f'deficit eċċessiv. Il-Ministru Scicluna żied jgħid li l-Winter Forecast ara fil-pjan tal-Gvern li jindirizza l-kompetittività, l-investiment u t-turiżmu. Il-Winter Forecast tibassar li pajjiżna s-sentejn li ġejjin se jkollna l-ikbar rata ta' persuni fid-dinja tax-xogħol. Il-Gvern qed jikseb dawn ir-riżultati permezz ta' pjan ċaru konkret li għandu, sostna l-Ministru tal-Finanzi. Fil-waqt li qed jindirizza l-prijoritajiet tal-pajjiż fosthom l-enerġija, ir-rata ta' parteċipazzjoni fid-dinja tax-xogħol, l-edukazzjoni u l-pożizzjoni ċara kontra l-korruzzjoni li l-Gvern qed jaħdem biex jattira iktar investiment lejn pajjiżna. Ifisser dak li hu, jiġifieri meta mqabblin mal-pajjiżi l-oħrajn kollha, kulħadd jirrapporta t-tkabbir tiegħu, Malta bħal kulħadd għandha l-istatistika u l-aġenzija tagħha tirrapporta. U dak li qed jirrapportat huwa li r-rata tagħna hija l-ogħla għal tkabbir speċjalment mhux għal tkabbir ekonomiku biss, imma anke tkabbir tax-xogħol hija l-ogħla. Ġifieri l-ogħla għax-xogħol fl-Unjoni Ewropea u għat tkabbir ekonomiku huwa l-ogħla fil-żona euro. Meta kienet iwieġeb għal mistoqsijiet waqt il-programm Sibt il-Punt, il-Ministru Edward Scicluna ħabbar li fil-jiem li ġejjin għandha titnieda skema ġdida li tippermetti lil min jinvesti f'banek jew istituzzjonijiet finanzjarji barranin mingħajr ma kienu reġistrati f'Malta biex dawn jirregolalizzaw ruhom. F'dan il-kuntest, il-Gvern se jibda u se jagħmel użu akbar ta' numru ta' mekkaniżmi ta' skambju ta' informazzjoni ma' pajjiżi barranin sabiex kull min għandu investiment barrani mhux iddikjarat ikun identifikat. Din l-iskema kienet imħabbra fil-budget u se tkun qed tiġi indirizzata fil-jiem li ġejjin.